224 kunsillier ġdid f'34 lokalità ħadu l-ġurament li jaqdu fideltalment u konxjenzużament id-dmirijiet ta' kunsillieri. Il-ħidma tal-kunsillieri mis-26 lokalità f'Malta u 8 lokalitajiet f'Għawdex tibda fl-1 ta' Mejju u se jservu f'leġislatura ta' 4 snin. F'din leġislatura kienu eletti 4 sindkinisa ġodda biex b'kollox pajjiżna għandna 10 sindkinisa. Fil-waqt li kienu eletti 45 kunsillier mara dan huwa ekwivalenti għal 20% tal-kunsillieri. Fl-elezzjoni ta' 11 ta' April kienu eletti 61 żagħżugħ minn 129 kandidat żagħżugħ. Dan ifisser li 27% tal-kunsillieri huma żgħażagħ. Il-Ministru għall-Gvern Lokali Wim Bonnici qal li dan ifisser li ż-żgħażagħ qed ikunu rappreżentati aħjar minn nisa u għalhekk l-isfida li jmiss hija dik li tiżdied il-parteċipazzjoni tan-nisa. Irrefera ħidma li għaddejja biex ikun hemm emenda fil-liġi biex il-leġislatura tal-Kunsilli titwal għal 5 snin. Qal li din l-emenda se tkun ta' vantaġġ għall kunsilli lokali għas se jimpjanaw aħjar l-użu tal-fondi u jwettqu proġetti fit-tul. Bonnici appella l-kunsillieri biex jinvolvu lill-kandidati li ma kinux eletti fil-ħidma tal-Kunsill. Fil-waqt li ringrazzja lill-kunsillieri tal-leġislaturi preċedenti tal-ħidma li jagħmlu bris il-lokalità tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Gvern Lokali Stefan Buontempo irrefera l-taħlita ta' kunsillieri ġodda u b'dawk b'esperjenza u qal li dawn l-elementi jgħinu kunsill ikun aktar b'saħħtu. Qal li fi żmien li ġej se jkun qed jitfassal programm ta' taħriġ għall kunsillieri biex tiżdied l-effiċjenza. Buontempo appella l-kunsilli l-ġodda biex il-ħidma tagħhom tkun ibbażata fuq trasparenza, il-lealtà, l-għaqal u s-sostenibilità. Iddiskriva l-kunsilli lokali bħala pon wieħed li jaħdem għal ġid tal-lokalità kollha biex tittejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti.